Ħaddiema fil-qasam soċjali qed jitolbu li f'ċerti każijiet jingħataw iktar protezzjoni u mezzi li joffrulhom sigurtà f'ħidmithom. Dan fid-dawl ta' każi riċenti li reġgħu seħħew fejn minkejja li dawn il-ħaddiema jkunu qed jagħmlu xogħol importanti jispiċċaw attakkati. Iddikjara dan ma' One News Joseph Antoncic, chairperson tal-Assoċjazzjoni Maltija tas-Social Workers. Almenu jkollhom ir-riżorsa umana li fejn hemm bżonn li jkunu żewġ persuni jkunu jistgħu jagħmluha dik. Anke l-fatt li jkollhom cameras, il-possibilità li jduru għal xi forma ta' aġent tas-sigurtà jew almenu għal pulizija fejn jkunu jistgħu jduru għalihom. Il-vjolenza qatt mi mezz ta' komunikazzjoni jew soluzzjoni wis anqas f'sitwazzjonijiet fejn il-vittma tkun qed taqdi dmirijietha. Antoncic ifisser kif minkejja dan hemm min jaħsibha mod ieħor. Kellna sitwazzjonijiet fej klijenti jħebbu għal social workers, kellna klijenti li użaw violenza fil-kliem tagħhom b'mod verbali, jattakaw social workers. Dawn mhumiex affarijiet li aħna jogħġbuna għaliex il-verità hija social workers qed jippruvaw jagħmlu l-aħjar li jistgħu biex jgħinu l-familji jkunu iktar sodi u jkunu iktar ta' kontribut fis-soċjetà. Mingħajr ma daħal f'każijiet individwali huwa jsostni li l-każijiet ta' vjolenza u aggressjoni f'sitwazzjonijiet diffiċli ivarjaw minn dawk fiżiċi għal dawk emozzjonali u li dawn qed iwasslu biex il-ħaddiema jbagħtu minn piżijiet psikoloġiċi u emozzjonali. M'hemmx ċirkostanza partikolari, taf tkun ġodar ta' xi ħadd u filli f'daqqa waħda tara 10 persuni li ġew ħdejk u anke l-preżenza tagħhom taf tkun inkwetanti. L-abbuż verbali huwa l-iktar wieħed li jolqot il-qalb. Ġeneralment jissemmew membri tal-familja jew attakki personali fuq il-persuna li mhux neċessarjament għandhom x'jaqsmu max-xogħol imma li iġal il-persuna jibża ħafna għal kuntatt futur mal-klijenti wkoll. L-iktar ħaddiema soċjali li jsibu ruhom f'dawn ir-riski huma dawk li jaħdmu ma' tfal, għalhekk jeżistu sistemi sabiex dawn il-każijiet ta' vjolenza ikunu limitati. Nippruvaw jew nkunu akkumpanjati mill-pulizija nkunu tnej biex kemm jista' jkun ikollna s-support ta' xulxin, speċjalment jekk inti tkun il-persuna ewlenija li qed tikkomunika xi aħbar li ma tantx hija pjaċevoli almenu jkollok xi ħadd li jista' jgħinek biex tikkalma s-sitwazzjoni jew jista' jgħin biex il-klijent almenu ma jsirx daqshekk aggressiv.